L-ewwel omiċidju tas-sena li seħħ fl-10 ta' Ġunju fil-Marsa ġara wara argument bejn l-allegat suspettat u l-vittma fuq fl-ixkun tal-whisky. Dan intqal fil-qorti waqt il-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront ta' Mo Frank Kwaku, raġel mill-Ghana ta' 25 sena li huwa akkużat bil-qtil ta' Isaac Kwabena Kyere ta' 23 sena mill-Ghana wkoll. Fil-qorti l-ispettur Wayne Camilleri qal kif meta l-pulizija qalet lis-suspettat li l-vittma miet l-isptar, is-suspettat inħasad u waqa' mal-art. Intqal ukoll kif huwa ppanikja u ma setax jemmen hekk kif is-suspettat ħaseb li l-vittma kien għadu ħaj. Fil-qorti intqal kif il-pulizija saret taf bil-każ tal-ħabta tal-10 ta' filgħaxija wara ġrieda fit-triq it-tiġrija fil-Marsa. Intqal kif sabu l-vittma mimli bidmija diversi daqqiet f'sidru. Intqal ukoll kif dak il-ħin il-vittma ta' 23 sena kien għadu ħaj, iżda beda jitlef ħafna demm u dan kien ibati biex jieħu nifs. L-uffiċjali tal-pulizija ppruvaw jitkellmu mal-vittma, iżda huwa kien mitluf minn sensieħ. Il-vittma miet aktar tard dak il-lejl, bl-awtopsja kkonfermat kif ir-raġel sofra minn 18-il daqqa ta' sikkina. Kien hemm daqqiet oħra fil-pala ta' jdejh u f'dirajh li kienu ċertifikati bħala daqqiet li saru wara li ddefenda ruħu. Fuq il-post żewġ persuni Afrikani li kienu viċin fejn ġara l-każ spjegaw kif iż-żewġ tirġiel iġġieldu fuq fl-ixkun tal-whisky. Christian Sherry ta' 30 sena u residenti fil-Belt Valletta baqa' jinżamm arrestat wara li kien akkużat bit-traffikar ta' madwar kilo u 800 gramma ta' sustanza suspettata kokaina. Fil-qorti insema kif il-pulizija kienet irċevit informazzjoni konfidenzjali li Sherry kien se jkun involut fit-traffikar ta' droga. Wara li l-pulizija segwitu ġie deċiż li dan jiġi mwaqqaf u wara tfittxija nstab basket fuq is-sit tal-passiġġier li ma basket allegatament kien fih diversi pakketti żgħar ta' droga. Il-prosekuzzjoni spjegat li għad hemm investigazzjonijiet għaddejjin dwar dan il-każ u mhux esklus li jitresqu persuni oħra. Intqal li l-valur ta' droga misjuba tlaħħaq aktar minn 100,000 euro. Grazzi Azzopardi anzjan ta' 70 sena li qed jistenna biex jgħaddi ġuri dwar allegat każ ta' attivitajiet sesswali ma' tifla ta' 8 snin 5 snin ilu, baqa' jinsistni li l-istorja kif preżentata mill-Avukat Ġenerali hija drammatizzata. Minkejja dan it-tliet imħalfin li semgħu l-ilmenti tiegħu qabel jibda l-ġuri, warbu dan l-argument. Fl-2016 l-anzjan tressa l-qorti akkużat li sena qabel fix-xajra ikkorrompa u ħasem f'attivitajiet sesswali ma' tifla ta' 8 snin. Huwa ġie mixli wkoll li juża l-forza, l-vjolenza u t-teddid fuq it-tifla u li wettaq ir-rejat meta t-tifla ġiet fdata lilu biex jieħu ħsiebha. Fost akkużi oħra l-anzjan ġie mixli li kien fil-pussess ta' materjal pornografiku. Qabel jgħaddi l-ġuri l-anzjan il-menta li n-narrattiva li ntużat biex tfassal l-att akkuża kienet drammatizzata żejjed u li t-tabib li kelmet li t-tifla marret oltre mix-xogħol mitlub minnha. Dawn l-ilmenti kienu diġà ġew mixħuda mill-imħallef Giovanni Grixti fi frar li għadda, imma l-anzjan appella u insista li kellu raġun. Madankollu anke l-prim imħallef Market Kuti li mħalfin Edwina Grima u Waron Buġejja ċaħdu dawn l-ilmenti. Nazzareno Dalli ta' 40 sena u residenti l-Marsa ngħata ħilsin mill-arrest wara li ġie mixli li ħebbu għedet li sieħba tiegħu u lill-binta. Huwa ġie mixli wkoll li kiser il-kundizzjonijiet imposti fuqu mill-qorti aktar qabel. Dalli ngħata ħilsin mill-arrest fuq diversi akkużi, fosthom li ma jsifirx jidher l-qorti meta jiġi msejjaħ u li ma jkellimx lix-xhieda f'dan il-każ. Kenneth Victor Azobu ta' 34 sena baqa' jinżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati li kkawża ġrieħi gravi lill-mara li kien jaħdem magħha waqt argument. Fil-qorti intqal kif l-allegat vittma rrappurtat lill-akkużat mal-pulizija hekk kif ikkawżala ġrieħi ħfief. Madankollu jumejn wara reġgħet irrappurtat li qed issofri minn ġrieħi gravi. Ġuvni minorenni jingħata sentenza ta' 3 xhur priġunerija wara li wieġeb ħati li kellu fil-pussess tiegħu dokumenti foloz. Fil-qorti nstema kif l-akkużat xtara dan id-dokument mingħand persuna li qallu d-dokument huwa leġittimu.